Meta kien qed jippreżenta d-dokument ta' qabel il-budget, il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech qal li l-Gvern ser ikun qed jiffoka fuq il-konsolidament fiskali u t-tisħiħ tal-kompetittività. Tonio Fenech qal li l-ekonomija Maltija qed tirrispondi tajjeb ħafna minkejja d-diffikultajiet internazzjonali. Qal li l-ekonomija Maltija qed tesperjenza tkabbir akbar mill-medja taż-żona euro fi kliem Tonio Fenech grazzi għad diversi miżuri illi ħal-Gvern. Kif għad l-attività ekonomika f'pajjiżna tagħti indikazzjonijiet pożittivi. Tonio Fenech qal li l-budget li jmiss irid jagħlaq taħt 3%. Tkellem dwar il-weda elettorali li jkun hemm tnaqqis fl-income tax li ma weda kellha titwettaq mill-ewwel budget wara l-elezzjoni. Qal li l-Gvern miexi f'dan is-sens. U kif tafu dan il-Gvern il-missjoni tiegħu dejjem kienet li aħna konna Gvern li dejjem insistejna anke fil-programmi elettorali tagħna il naqsu il-pis tat-taxxi b'mod partikolari bid-dħul kif billi konna sistemi ta' spiża pubblika aktar effiċenti u li fejn hemm bżonn jiżdiedu taxxi jkunu iktar fuq dawk li huma prinċipji ta' polluter pays u affarijiet ta' konsum iktar milli affarijiet ta' dħul. U dan huma li nibqgħu nagħmlu fih, però irridu naħdmu biex nilqu. Irrid ngħid illi l-Gvern miexi f'dan is-sens. Madankollu Tonio Fenech ma speċifikax meta se titwettaq din il-weda u qal biss li wieħed irid jistenna u jara jekk il-Gvern huwiex ser inaqqas it-taxxa fil-budget li jmiss jew fil-budget ta' qabel l-elezzjoni ġenerali. Mistoqsi dwar kif is-sitwazzjoni fl-Malta tista' tħalli effett fuq il-budget, Tonio Fenech qal li d-deċiżjoni tal-Kummissjoni Ewropea mistennija tittieħed fi żmien il-festi tal-miliet għalhekk l-effett jinħass fil-budget ta' wara.